Rappreżentanti ta' aktar minn 500 tifel u tifla minn 65 kunsill lokali ta' tfal qegħdin isieħu lill-partiti politiċi biex jikkommittu ruħhom għal toroq aktar siguri, spazju ħodor protetti, appoġġ aħjar għas-saħħa mentali, protezzjoni online u rwol formali fid-deċiżjonijiet li jiffurmaw il-futur tagħhom. It-tfal membri tal-Kunsillu Lokali ta' Tfal nedew il-manifest tagħhom u ppreżentawh lill-partiti politiċi. Il-manifest ta' tfal żviluppat mill-Kunsillu Lokali ta' Tfal li huma kkoordinati mill-Fondazzjoni Maltija għall benesseri tas-soċjetà jinkludi 132 proposta li it-tfal iridu li l-partiti politiċi jikkommettu għalihom qabel elezzjonijiet ġenerali ta' 30 ta' Mejju. Il-proposta tiegħi hija fuq il-kultura u l-isport. Nixtieq li jkun hemm software apposta li bil-Malti ħalli jkorreġilek l-ortografija u fil-qasam tal-isport nixtieq li jkun aktar spazji ħodor fejn aħna tfal u żgħażagħ nistgħu niltaqgħu flimkien u nilagħbu flimkien f'dawn l-ispazji. Il-proposti tiegħi għallum huwa biex nitkellem fuq iż-żgħażagħ biex inwassal il-vuċi taż-żgħażagħ lil kulħadd għax jinnem il-kull żagħżugħ jew żagħżugħa għandhom il-permess biex jitkellmu u jwasslu l-leħen tagħhom lill-komunità. Il-kap tal-Fondazzjoni Mary Louise Coliro Preca qalet li b'dan il-manifest it-tfal mhux qed jitolbu konsultazzjoni superfiċjali imma impenn konkret fuq kwistjonijiet li diġà qed jiddominaw il-konverzazzjoni nazzjonali. It-tfal jaraw id-dinja blenti li aħna l-kbar ma narawiex. Dawn il-proposti kull waħda hija sostnuta u msaħħa bl-evidenza xjentifika, kemm evidenza riċerka lokali kif ukoll internazzjonali. Ġifier dak li qed jgħidu tfal verament huwa xi ħaġa rridu nagħtu każ. U jekk noqsu li nagħmlu dan allura nkunu qed inċaħdulhom ukoll id-dritt fundamentali tagħhom. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Mario Fava, għal il-parteċipazzjoni diretta tan-nies fil-ħajja tal-komunità tinsab fil-ħajja ta' kull demokrazija, prinċipju li japplika bl-istess mod tat-tfal. Intant, fit-19 u l-20 ta' Mejju, il-kandidati elettorali se jiġu mistiedna sabiex jiffirmaw dikjerazzjoni biex jikkommettu ruħhom favur il-proposti tal-manifest tat-tfal u d-drittijiet tat-tfal.